Nilqakom għal programm ieħor miktub, programm fejn fih ser nibdew niddiskutu 3 paraboli ta' Jaxua illi nsibuhom f'rakkont wieħed, 3 rakkonti illi Jaxua uża sabiex jirrispondi għad-gergir tal-Fariżej, għall-ilmenti tal-Fariżej u għall-oppożizzjoni tal-Fariżej. Juża daw it-3 rakkonti, 3 paraboli. Aħna nafu li Jaxua kien ikellem in-nies bil-paraboli biex ikunu jistgħu jifhmuh, u huwa meta nifhmu il-suġġett, il-messaġġ ta' dawn it-3 paraboli illi nistgħu nifhmu ħafna aktar allura il-kelma talla, il-bxara it-tajba. U l-ħanipprovaw nagħmlu huwa permezz ta' introduzzjoni żgħira f'dan il-programm nibdew naraw daw it-3 paraboli. Nippruvaw nagħmlu parabola f'kull programm u għaldaqstant il-ħsieb tagħna huwa li fit-3 programmi naraw illi ngħaddu daw it-3 paraboli u waslu l-messaġġ. Għaldaqstant biex nibdew il-programm tagħna nitlobkom tiftħu il-Bibbja tagħkom fil-kapitlu fil-Vanġelu ta' Luqa, kapitlu 15. Luqa, kapitlu 15, versi 1 u 2 fejn jaraw hekk. Il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu beħġarhom biex jisimgħu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U hawnhekk naraw l-oppożizzjoni tal-Fariżej għal dak illi Jaxua kien qed jagħmel. U narawhom anke konfużi, ma jistgħux jifhmu il għaliex Jaxua qed jagħmel dak li qiegħed jagħmel. Kif jista' jkun bniedem bħalma kien Jaxua li kien għallim tal-liġi, mela ngħidu għallim tal-liġi, għallim tal-kelma talla, l-liġi talla, imma fl-istess kien qed jitħallat ma' nies li f'għajnejn il-Fariżej kienu midinbin. U x'ibdew jagħmlu? Bdew igorru bejniethom kontra dak li kien qed jagħmel Jaxua. U għalhekk li Jaxua juża daw it-3 paraboli li sejrin nitkellmu fuqhom wara xulxin, imma 3 paraboli li fihom fil-fatt messaġġ komuni, messaġġ wieħed illi Jaxua ġie sabiex issalva dawk li huma mitlufin. Jaxua ġie għall-midinbin. Fil-fatt fl-istess diskors ta' Jaxua jgħid illi t-tabib ma jiġix għal dawk li huma b'saħħithom, imma jiġi għal dawk illi huma morda. U fil-fatt il-3 paraboli li Jaxua juża sabiex iwassal il-messaġġ tiegħu lill-Fariżej huma il-parabola tan-naġa il-mitlufa, il-parabola tal-munita mitlufa u il-parabola ta' liben il-ħali. Il-naġa il-mitlufa, il-parabola tan-naġa il-mitlufa li ħanitkellmu fuqha llum hija wkoll magħrufa bħala il-parabola tal-midneb il-konfuż. Bniedem li qed jiżbalja u huwa mgerfex. Huwa mgerfex għax huwa mgerfex qiegħed jiżbalja mhux qed jimxi fi-triq li suppost. Mbagħad għandna il-parabola tal-munita il-mitlufa li nsibuha wkoll bħala il-midneb li mhux konxu. Bniedem li qiegħed jidneb u forsi ma jafx. Sakemm għadu ma jafx għax stages minn meta jkun jaf, u għal ħafna jaf ikun dan il-programm u ta' warajh illi jisiru jafu illi qegħdin jiżbaljaw. U mbagħad għandna ir-rakkont li huwa l-aħħar wieħed ta' liben il-ħali fejn insibuh ukoll bħala il-midneb volontarju. Għaliex il-midneb volontarju? Għax qed jidneb u jaf li qed jagħmel ħażin. Imma nafu wkoll kif jispiċċa dan ir-rakkont, imma rridu nitkellmu fuqu, irridu naraw il-messaġġ ta' Jaxua x'inhu f'dawn it-3 rakkonti. Diġà għedna huwa l-istess messaġġ wieħed illi Jaxua ġie biex jisalva il-midinbin. Biss għall-Fariżej il-fatt li Jaxua kien qiegħed jitħallat ma' nies midinba ma kienx jagħmel sens, u ta' dinna l-kelma li bdew igorru kienu konfużi. Kif jista' jkun raġel ġust bħal Jaxua qed jagħmilha ma' dawn in-nies. Kien qed jagħmilha ma' nies illi
kienu jiġbru il-flus tat-taxxa li dawk li kienu jiġbru il-flus tat-taxxa mingħand in-nies il-kolletturi kienu wkoll Iżraeliti u kif jista' jkun in-nies li kienu Iżraeliti qegħdin jiġbru il-flus sabiex l-aggressuri tagħhom ir-Rumani setgħu jgħixu il-ħajja li kienu qed jgħixu setgħu jieklu, speċi kienu qed jipprovdulhom biex jieklu dawn, kienu qed jipprovdulhom biex jibnu it-tempji tagħhom, kienu qed jipprovdulhom sabiex jagħmlu idoli ta' l-allat folot tagħhom ġewwa Iżrael u din hija xi ħaġa li ma setgħux jifhmu il-Fariżej u għalhekk bdew jgħidu ma da kif jiekol ma daw in-nies, kif jiekol mal-kolletturi u kif jiekol man-nies li jiksru l-liġi. U Jaxua jirrispondi għal dan it-gergir b'dawn it-tliet paraboli. Ninnutaw li f'dawn it-tliet paraboli Jaxua ma jaqafx biex jisma' kemm xi ħadd għandu xi jgħid. Il għaliex bil-mod kif qed jitkellem Jaxua, bil-mod tar-rakkonti tal-paraboli kienu qed jifhmu, kienu jafu Jaxua x'qiegħed jgħid. U fil-fatt naraw kif minn parabola jispiċċa u jidħol f'oħra u ma jsaqsim kien isma' xi ħadd irid jgħid xi ħaġa, xi ħadd għandu xi mistoqsija, le, kienu qed jifhmuh. Dan huwa l-mod li bih jitkellmu l-għalliema ir-rabbini Iżraeliti. Wieħed minnhom huwa Jaxua. Jaxua kien jitkellem ukoll kien juża dik il-kultura ta' paraboli biex in-nies setgħu jifhmu Jaxua x'irid jgħid. U b'dak li kien jgħid kienu qed jifhmu x'Jaxua il-messaġġ tiegħu x'kien. Dik hija l-introduzzjoni ta' daw il-tliet programmi li ser nagħmlu fuq daw tliet paraboli u għaldaqstant ejja ħallissa nibdew bl-ewwel rakkont tagħna dak tan-naġa il-mitlufa jew inkella il-midleb konfuż. Xi ħaġa li forsi hawnhekk ma narawhiex miktuba imma li qiegħda tiġri huwa l-idea tal-Fariżej li Alla kien jieħu pjaċir meta imut xi ħadd li huwa midneb, xi ħadd li ma kienx qed jimxi mal-liġi tal-Alla meta jmut Alla jieħu pjaċir. Il-Fariżej hekk jaħsbu. Speċi għalihom jaħsbu li għal Alla kien tajjeb li wieħed inqas ħażin fid-dinja. Mentri dan mhuwiex dak li tgħidilna il-kelma tal-Alla, speċjalment meta aħna niftħu l-Bibja tagħna u naqraw fil-ktib tal-profeta Eżakiel kapitlu 18 vers 23 fejn jaqrek kara. Forsi jiena taġobni il-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix. Mela x'qed narawha? Qed naraw li Jaxua meta qiegħed ma' dawn in-nies qiegħed japprova li l-ħsieb tal-Fariżej huwa ħażin. Huma mqarqa meta jaħsbu li Alla jieħu pjaċir għax imut midneb. Anzi l-kelma tgħidilna li Alla jixtieq li dawn nies jerġgħu lura minn traqathom biex ikunu jistgħu jgħixu għall-eternità ma jgħaddux għat-tieni mewta wara li jmutu minn din id-dinja. Imma dinha mhijiex xi ħaġa li nsibu biss fit-Testament l-Antik. Insibu wkoll li l-Apostlu Pawlu jikteb fl-ewwel ittra tiegħu lil Timotju fit-tieni kapitlu vers 4 Pawlu qed jgħidlu hekk ara. Dan hu tajjeb u jogħġob lil Alla is-Salvatur tagħna. Li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu il-verità. Mela hawnhekk Jaxua jerġa' qiegħed japprova b'dak li qed jagħmel il-ħsieb ħażin li għandhom il-Fariżej li Alla jieħu pjaċir bil-mewt tal-ħżiena. Le, Alla jrid li n-nies kollha jaslu għall-verità. Ma jfissirx li kulħadd se jsalva dak xi jixtieq Alla jixtieq li kulħadd isalva. Imma milli qed naqraw anke minn dawn iż-żewġ skritturi biex inti jissalva trid tasal għal verità. U allura l-mistoqsija toħroġ waħda, il-mistoqsija hija din, allura il-verità x'inhi? U din hija xi ħaġa li anke naraw il-Pilatu jagħmel lil Jaxua bħala mistoqsija meta kien qiegħed qudiemu, prattikalment Pilatu kellu il-verità qudiemu u ma kienx qed jara. Bħalma ħafna illum għalkemm huma kredenti, għalkemm jgħidu li jemmnu għandhom il-verità qudiemhom miktuba bl-iswed fuq l-abjad u xorta ma jridux jarawha. U dan huwa l-iskop ta' dawn it-tliet programmi li naslu biex naraw il-verità
li Alla qed jistenna li aħna narfu sabiex inkunu nistgħu ngħaddu għal ħajja ta' dejjem. Illa li mingħajrha ma nistgħux ngħaddu għall-eternità. Huwa importanti li nkunu nafu x'inhi l-verità jekk Alla qed jgħidilna isma' mingħajrha ma tistgħux issalvaw. U ħafna jgħidu isma' mhux Jaxua huwa il-verità, huwa veru, għandhom raġun. Inti trid temmen fi Jaxua illi Jaxua il-Messija huwa s-sid u s-Salvatur tagħna. Jekk inti ma temminx dik, inti ma tistax issalva. Illa li m'hemm xejn aktar li jista' isalvak. Ħlief il-fidi tiegħek fi Jaxua il-Messija. Imma ma rridux ninsew ukoll min hu Jaxua. Illa li ħafna jgħidu ma trid temmen fi Jaxua biex issalva u jifqu hemm. Ma rridux ninsew li Jaxua huwa il-kelma tal-Alla magħmul bniedem, il-liġi ta' Alla magħmul bniedem, it-Torah ta' Alla magħmula bniedem. U aħna nafu anke kif jgħidilna l-Apostlu Pawlu f'waħda mill-littri tiegħu imxu warajja bħalma jien nimxu wara Jaxua il-Messija. U biex nimxu wara Jaxua il-Messija, allura żgur mhux forsi rridu nimxu wara il-liġi tal-Alla. Liġi li ħafna jgħidu li m'għadniex taħta. Ma nafx naħseb qed nagħmel sens biżżejjed jekk Jaxua huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem. U rridu nimxu warah għaldaqstant allura biex nimxu wara Jaxua rridu nimxu wara l-liġi tal-Alla. Dinha mhijiex xi xjenza biex ittella rockets fl-ispazju, hija xi ħaġa sempliċi, imma kif se naraw anke mill-istorja tan-naġa il-konfuża, ħafna huma konfuża, ħafna huma mitlufin minħabba dak li qed jiġu malma illum f'daw il-ħafna knejjes moderni li jfaqsu ħafna minnhom minn ġol Amerika biex ma nsemmix ukoll it-tagħlim qarri tal-Knisja li nitwildu fiha anke f'dan il-pajjiż, anke jekk ma tridx kollok titwieled Kattoliku Ruman, imma minħabba dan id-disgwid, minħabba dan it-taħwit li jgħalmu daw il-ħafna knejjes, il-kredent huwa konfuż. U meta inti konfuż ser tintilef bħalma ġrala din in-naġa, ejja ħankomplu naraw. Qed naraw li tittimxi wara Jaxua. U jekk ħatimxi wara Jaxua tittimxi wara l-liġi tal-Alla. Ma jistax ikollok waħda u ma jkollokx l-oħra. Inti tqim l-Alla fl-Ispirtu permezz ta' Jaxua l-Messija fl-Ispirtu Santu, permezz tal-Ispirtu u fil-verità. Il-verità hija il-kelma tal-Alla. Mela aħna rridu nobdu l-kelma tal-Alla, rridu nimxu wara l-kelma tal-Alla biex nimxu wara Jaxua, l-istess kelma li fil-Bibja nsibuha bħala il-liġi, jew it-Torah, jew l-istruzzjonijiet, jew il-kmandamenti. Hemm 10 kmandamenti li sempliċi, 10 kmandamenti u rridu nimxu warahom. Ejja ħalli inkomplu naraw issa l-istorja tan-naġa l-midlufa. Naġa li tbedet mill-merħla tagħha u ma tafx fejn isejra. Xi ġrala din in-naġa? Din in-naġa ġiet konfuża. Illa li kien hemm ħafna ħaxix madwarha u nafu li l-ħaxix huwa l-ikel tan-naġ u dina n-naġa bdiet tiekol ħaxix minn hawn u tiekol ħaxix minn hemm sakemm tbedet mill-merħla li ma baqgħetx tarhom u intilfet ħarġet anke mill-passaġġ li kienet mixja fih biex seta' tiekol dan il-ħaxix u ma setax terġa' lura f'dak il-passaġġ f'dik it-triq li twassalha lura f'ant ir-raj tagħha. U naraw allura dan huwa xi ħaġa li qed jiġri anke illum fil-knejjes tagħna. Illa lix qed naraw ħafna nies meta jiġu għall-verità tant ikollhom żielu, tant ikollhom imħabba għall-munej illi bdew ifittxu ħafna tagħlim minn fuq l-internet u naqraw lem u naqraw law u nisimgħu dak l-għalliem u nisimgħu l-għalliem ieħor u nispiċċaw fil-fatt huwa xi ħaġa fil-kultura anke ludija fejn ngħidu illi jekk inti għandek 10 għalliema tal-kelma tal-Alla għandek 11 l-opinjoni differenti tal-vers illi fuq qed nitkellmu. Illa għax il-kelma tal-Alla tant hija vasta hemm illi mhux dejjem il-messaġġ huwa wieħed jista' jkun huwa ħafna il-messaġġ anke fil-paraboli ta' Jaxua. U x'jiġri? Dawn in-nies jibdew jisimgħu diversi għalliema minn diversi denominazzjonijiet differenti, kultant minn ċertu anke knejjes differenti fit-twemmin,
U allura jiġu konfużi ta' x'inhi l-verità, jiena x'għandi nemmen, nisma' l dan għandu raġun, nisma' li oħra għandu raġun, nisma' l dak li qed jitkellem f'nofshom għandu raġun, tliet opinjoni differenti. Min għandu raġun minnhom? U hawnhekk fejn nibdew nippruvaw allura issa nindagaw fil-fond, nippruvaw nieklu aktar. U iktar ma qed nieklu tagħlim differenti minn fuq l-internet aktar qegħdin nitbedu mill-passaġġ li konna fih, mill-merħla li konna magħha, u allura issa spiċċajna bħal din in-naġa li baxxiet rasa tikol il-ħaxix u nispiċċaw nintilfu u konfużi. U meta nintilfu nispiċċaw konfużi li jkun qed jiġru li fil-fatt inkunu qed nitbedu minn Alla l-Missier, inkunu qed nitbedu mir-Raj tagħna, anke jekk forsi ma nafux li qed nitbedu. Din naġa ma kinitx taf li qed titbiegħat sakemm ollit rasa u sabet li hija waħedha u sabet li hija konfuża f'dak kollu li għaddit minnu. U ħafna jispiċċaw konfużi hekk, ħafna jispiċċaw bit-tagħlim li jisimgħu minn fuq l-internet bit-tagħlim li jisimgħu differenti minn għalliema differenti jispiċċaw konfużi bħal din in-naġa. U nerġa' ngħid ħafna jagħmlu dan sforz kemm iħobbu l-Missier. Jiena ma niddejjaqx ngħid jiena hekk għamilt ukoll sforz li mħabba lejn Alla, sforz kemm verament nixtieq niskopri l-verità u ngħixha, jiena kont infittex u nistudja u bekk wasalt fejn wasalt illum u m'għadniex aktar konfuż. Illum jiena m'għadniex kien hemm żmien fejn kont konfuż illa għaliex nisma' għalliem jgħid ħaġa, nisma' għalliem jgħid oħra. Imma meta verament poġġejt bil-qiegħda verament fittixt l-Alla fit-talb u saqsejtu mulej x'in il-verità, kien il-mulej stess permezz tal-Ispiritu Santu li urini il-verità. Xi ħaġa li anke Jaxxua jgħid. Jaxxua jgħid ikun aħjar għalikom jekk jiena nitlaqax meta jiġi hu l-Ispiritu tal-verità, l-Ispiritu Santu imexxikom fil-verità. Imma biex l-Ispiritu jmexxik fil-verità ma tistax inti tbaxxi rasek u titlaq fejn jogħġob lilek, għax allura inti għaddej fejn trid inti. U jasal żmien fejn il-bniedem ikun konfuż minħabba dak kollu li jkun qed jisma' u jitbiet mill-mulej. Imma il-mulej huwa kbir u jaf ukoll anke jgħaddina minn sitwazzjonijiet fejn allura fl-aħħar mill-aħħar ikonna ninżlu għall-kubtejna u nistaqsu għall-għajnuna tiegħu. U huwa hawnhekk fejn ir-raj jisma' l-għajta tagħna bħalma r-raj jisma' l-għajta tan-naġa tiegħu l-mitlufa u jmur ifittxa u jsibha. U dak li jiġri anke fil-ħajja tagħna. Meta ħafna kienu konfużi bitwemmin dak li jemnu, ma jafux mhux veru għandhom il-verità xi wieħed jgħid hekk u l-ieħor jgħid mod ieħor, ma huwa Alla li mbagħad jiġi jfittxna meta jarana nfittxu verament għax irridu ngħixu dik il-ħajja għax verament inħobbuh. Huwa Alla stess li jiġi jfittxna biex jerġa' jiġborna lura mal-merħla. Meta ngħid mal-merħla ma jfissirx li terġa' bilfors tmur lura f'dik il-Knisja fejn kont qed tiġi mgħallem tagħlim qarrieq, imma il-merħla aħna qed ngħidu il-poplu tagħna, Iżrael. Ma ninsawx li aħna imlaqma ma' Iżrael. Aħna ħaġa waħda ma' Iżrael u jekk inti imlaqqam ma' Iżrael, Alla ta' Iżrael illum huwa Alla tiegħek u allura l-liġi ta' Iżrael hija l-liġi tiegħek. Illa li għax aħna Alla wieħed li ġi waħda għal poplu wieħed. U bħalma qed naraw allura aħna li konna mitlufin minħabba dana il-qerq, ħafna huma mitlufin minħabba dan il-qerq minħabba it-tagħlim qarri, ħafna huma dawk li qed jiklu il-ħaxix ħażin bħal din in-naġa, ħafna huma dawk li dan l-ikel li qed jiġu mitwuqa li minn l-jom huwa ikel tajjeb qed ibegħdhom mill-verità. Meta inti qed tattendi ġo knisja fejn qed jgħidulek maħniex taħt il-liġi tal-Alla llum, jgħidulek il-liġi tal-Alla mhix għalina, inti qed tiġi imbiet minn Alla, qed jiġiluk titbiet minn Alla, il għaliex? Anke jekk inti tħobbu, anke jekk inti qed tipprova tersaq leħ, imma jekk inti m'intix iżżomm il-liġi tiegħu, jekk inti m'intix timxi fil-verità ma tistax issalva. U l-verità hija l-liġi tal-Alla, dik li aħna nsibu bħala it-Torah.
U allura huwa f'dan iż-żmien fejn aħna niskopru li isma' imgerfxin, imħawdin, konfużi. Kif se nagħmel biex immur lura? U huwa hawnhekk fejn il-mulej Jexua ir-raj tagħna jisma' dik it-talba u jiġi għalina u jerġa' jħodna lura fil-merħla. Imma xi ħaġa li nixtieqkom tinnotaw huwa dak li jgħid vers 6 meta ir-raj jirritorna lura id-dar b'din il-naġa. Ejja li nixtieqkom tinnotawha għax hija xi ħaġa komuni bħalma din naġija mitlufa, xi ħaġa mitlufa hija komuni fi 3 paraboli. Imma dak li jiġru wara li tinstab dik li hija mitlufa f'dan il-każ in-naġa jew il-munita jew nkella dak li ben il-ħali dejjem hemm ir-raj, is-sid, il-missier illi jifraħ u jieħu gost b'dak li kien mitluf u issa instab. U fil-fatt jekk taqraw versi 6 u 7 Jexua jgħidilhom hekk ara. Qed jitkellem fuq ir-raj li jsib in-naġa ġimur ifittxa. Imur id-dar isejjaħ għandu lill-ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom ifferħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom l-istess jiġri fis-smawwiet ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' indiema. Interessanti tgħidli li hemm 99 m'għandhom bżonn ta' indiema, imma il-programm mhux fuq dawk id-99 illum, fuq il-wieħed li kellu bżonn l-indiema. Li nixtieqkom tagħmlu fuq dan li żewġ verus Luqa 15 versi 6 u 7 meta taqrawhom ippersonalizzawhom. Għamluhom fuqkom, dawruhom fuqkom u aħsbu naqra x'ġara fis-sema meta inti skoprejt il-Jexua is-Sid u s-Salvatur tiegħek. Minħabba fik kien hemm ferħ kbir fis-sema. Iva ħbib tiegħi. Aħna individwalment importanti għal Alla daqskemm importanti il-poplu tiegħu kollettivament. Il-poplu tiegħu kollettivament Iżrael huwa poplu qaddis, poplu maqtuħ is-separat għal Alla. Imma mhux biss kollettivament, anke individwalment. Meta aħna nduru lura mill-ħajja ħażina tagħna, ikun hemm ferħ kbir fis-sema. U allura meta naqraw dan ir-rakkont flok taqra l-kelma naġa poġġi ismek ħadd tkun taf x'jiġifieri. U għajt illi meta ir-raj reġa' mar lura d-dar bik bismek semmi ismek kien hemm ferħ kbir fis-sema. Alla għażdaka li jiena li qed naqra meta naqra Luqa kapitlu 15 versi 6 u 7. Kien hemm ferħ kbir fis-sema il-mument illi ir-raj reġa' ġabek lura lej il-merħla. Dan xorta ma jfissirx illi wasalna fid-destinazzjoni tagħna. Ma ninsawx din hija mixja u laqgħet insemmi l-mixja hawnhekk nagħmel parentesi żgħira għandna programmi li qed nirrekordjaw li se nitkellmu fuq il-mixja li aħna qed nimxu bħalissa. Ftakru li aħna bħal poplu ludi nafu d-destinazzjoni tagħna fejn, nafu fejn sejrin, ma nafux meta ħanaslu, imma sakemm naslu bħalma l-poplu ludi għamel 40 sena fid-deżert sakemm Alla ġabu f'pożizzjoni li jista' jidħol issa fl-art imwiegħda, l-istess aħna għaddejjin minn din il-ħajja u l-mulej ukoll qed jagħtina l-opportunità, qed jagħtina ċans sabiex nimbidlu mill-ħajja li konna insiru verament kreatura ġdida u biex issir kreatura ġdida aħna rridu nimxu wara Jexua l-Messija, wara it-Torah magħmula bniedem, wara liġi Alla magħmula bniedem, tajjeb, sabiex inkunu nistgħu niġu f'pożizzjoni illi ngħaddu għall-art imwiegħda, għall-ħajja fl-eternità mal-istess Jexua il-Messija, ma dinja mixja, dan huwa vjaġġ, qegħdin fid-deżert mixjin lejn l-art imwiegħda. Ejja noqogħdu attenti li aħna u mixjin ma noqogħdux niklu ħaxix minn hawn u ħaxix minn hemm u ninqataw minn mal-merħla li qegħdin magħha. Ejja noqogħdu attenti li neqgħu fuq dak il-passaġġ li jwassal għal-ħajja ta' dejjem. Ma jfissirx li issa għax inti ħriġt mill-Babilonja ta' talim, mill-knejjes moderni llum, ma jfissirx li issa taf kollox.
hija mixja fejn Alla qed jibnina pass wara pass wara pass. Fil-fatt din hija xi ħaġa li anke jirreferi għaliha l-Apostlu Ġakobu fl-ittraq tiegħu għal dawk li jħobbu, anzi mhux fl-ittra tiegħu fil-ktieb tal-Atti ta' l-Apostli, għal dawk li jħobbu jaqraw il-kelma tal-Alla u jistudjaw, Ġakobu fil-Atti fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 15 minn versi 19 sa 21 araw xi jgħid il-tiegħi. Atti 15 minn vers 19 sa 21. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' minn idejjahom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla, biss nitlobkom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Interessanti hawnhekk Ġakobu x'qed jgħid. Mela Ġakobu qed jgħid isma' dawk in-nies li issa ser jingħaqdu mal-poplu ta' Alla ma' Iżrael tinsewx aħna imlaqma. Aħna konna maħniex illum ta' konna ġentili. Konna nies li ma konniex nafuh il-Alla, konna nqimu l-Alla kif naħsbu aħna li hu tajjeb u mhux kif ritu. Imma llum aħna għal-qas dawk illi jażlu li jimxu wara l-liġi tal-Alla wara t-Tora, dawk li jażlu li jimxu wara l-10 mandamenti issa saru parti minn Iżrael, parti mill-poplu tal-Alla. U dan hu dak li Ġakobu qed jgħid isma' meta daw il-ġentili jikkonvertu u jiġu parti mill-poplu ta' Iżrael, mill-poplu tal-Alla, ejja ma noqgħodux indejquhom bil-ħafna liġijiet li jagħmel il-bniedem. Illa lix qed jgħidulhom hekk Ġakobu, illa lix il-Lud għamlu ħafna liġijiet biex suppost jipproteġu u ma jeksrux il-liġi tal-Alla. Issa biex ma tiksirx il-liġi tal-Alla kull m'għandek bżonn inti tkun taf x'in il-liġi u toqgħod attent li timxi magħha. M'għandekx għalfejn tagħmel liġijiet oħra. Fil-fatt din hija xi ħaġa li anke Jaxua il-Messija irrefera għaliha f'waħda mill-kelmiet tiegħu meta qallhom lill-Fariżej qallhom isma' bil-liġijiet li għamiltu intom ġibtu l-liġi ta' Alla fix-xejn. U kien qed jirreferi Jaxua propju għal dawn ħafna liġijiet li Ġakobu stess qed jgħid isma' ma noqgħodux nabbuhom dawn il-liġijiet. M'għandhomx bżonnhom dawn il-liġijiet. L-importanti li jibdew b'dawn l-erba' affarijiet ma jiklux ikel imniġġes bl-idoli, joqogħdu l-bogħod miż-żwieġ ħażin, jitbedu miż-żwieġ ħażin, jitbedu mill-laħam ta' annimali fgati u mid-demm. Dawk huma l-ewwel erba' affarijiet li wieħed għandu jibda bihom. Imma mbagħad ikompli vers 21 fejn jgħidilhom għaliex sa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Mela x'qed jgħid hawnhekk Ġakobu? Qed jgħid isma' u mbagħad it-tieni parti hija kull nhar ta' Sibt fil-jum qaddis tas-Sibt, kull nhar ta' Sibt imorru fis-sinagoga u hemmhekk jitalmu l-liġi ta' Mosè Sibt wara Sibt. Issa l-liġi ta' Mosè mhix xi ħaġa li ġie biha Mosè ta' il-liġi ta' Mosè natura il-liġi ta' Mosè għax Alla oġbu jtjal il-Mosè. Tal il-Mosè għallu ħa Mosè din għallima lill-poplu ta' Iżrael. Mela jekk inti llum imlaqqam ma' Iżrael, inti tittimxi ma' dik il-liġi li Alla tal il-Mosè biex jagħti lill-Iżrael. L-istess bħal Marut qalet il-Naomi. Ħaniġu warajk Alla tiegħek ikun Alla tiegħi. U l-istess ħaġa qed ngħidu aħna meta niġu mlaqma ma' Iżrael, Alla ta' Iżrael irid tkun Alla tagħna. Kif Iżrael qim Alla rridu nqimu aħna. Ma nistgħux niġu u nqimu aħna Alla kif naħsbu li nistgħu nqimu aħna. Importanti anzi. Mbagħad naraw nies mid-dimba, nies li ma jemnux, nies li għadhom ma jafux il-Alla ta' Iżrael iridu jiġu malma il-verità. Dak li qed jgħid Ġakobu. Kull nhar ta' Sibt, meta inti tingħaqad mal-poplu ta' Alla issa kull nhar ta' Sibt fil-jum qaddis trid tmur u titgħallem il-kelma ta' Alla. Dik hija liġi ta' Mosè, il-kelma ta' Alla. Issa il-veru kredent jaf
Meta jgħidu lejn Alla irid jimxi fil-verità. U huwa hawnhekk meta mbagħad nibdu nfittxu x'inhi l-verità illi r-raj iffittxna, jiġi għalina u jsibna. Għalhekk huwa importanti ħbib tiegħi illi taraw daw il-programmi, segwu anki il-programm ta' wara da. Ħadkunu tafu issa x'irridu nagħmlu allura aħna biex inkunu qed nimxu fil-verità. Illa għaliex dan kollu jfisser li il-mument li inti issib il-Jexua f'ħajtek, il-moment li inti issa sirt ħajdulu hekk Kristjan, il-moment li issa sirt kredent, trid tibda timxi wara l-10 kmandamenti. U dan huwa dak li ħanitkellmu fil-programm li jmiss wara dan. U għaldaqstant allura biex nikkonkludu ejja naraw xedna fuq in-naġa il-mitlufa li tirrappreżenta dawk il-ħafna illi jieklu minn hawn u minn hemm qed jiġu mitmuha affarijiet illi mhumiex bil-verità kollha. Meta inti qed tiġi mgħallem illi illum m'għadniex taħt il-liġi jew li Kristu sammar il-liġi mas-salib, ma' affarijiet li ma nsibuhomx fil-Bibbja prattikalment, imma ħafna jiġu magħlma dan it-tagħlim u qed jemmnuh. Meta inti qed tagħmel hekk, qed tagħmel bħal dik in-naġa, qed tikol ikel illi permezz tiegħu issa qed titbigħat mir-raj tiegħek. Meta inti temmen illi m'għadekx taħt il-liġi qed titbigħat mill-Jexua il-Messija. Illa għaliex Jexua il-Messija huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem. U għalhekk qed ngħid meta allura mbagħad il-mulej jara illi aħna verament għax inħobbuh qed infittxu l-verità, jiġi jfittxna hu stess u jkun hemm ferħ kbir fis-sema, imma mbagħad huwa permezz tal-Ispirtu Santu li jmexxina fil-verità. U biex naraw issa x'inhi l-verità allura nitkellmu fuq dan il-punt fil-programm li jmiss meta ħanitkellmu fuq il-munita il-mitlufa. Sakemm narawkom fi programm ieħor f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.